Il-kollaborazzjoni bejn Malta u l-Emirati Arab Magħquda hi possibbli fuq diversi livelli. Sostniet dan il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca waqt iżjara tagħha flimkien ma' delegazzjoni kummerċjali Maltija fl-Emirati Arab Magħquda. Fost l-impenji tagħha u tad-delegazzjoni Maltija flaqa ma' rappreżentanti għoljin mill-linja tal-ajru Emirates tħabbar li Emirates u l-Air Malta mix-xitwa li ġejja se jidħlu fi ftehim ta' code-sharing, jiġifieri li operaw numru ta' titjiriet flimkien. Barra minn hekk tul iżjara tagħha fl-Emirati Arab Magħquda, il-President ta' Malta indirizzat attività organizzata għall komunità Maltija f'Dubai fiċ-ċelebrazzjoni tal-Jum Nazzjonali ta' Malta, żaret il-Fondazzjoni ta' Dubai għan-nisa u t-tfal u flimkien mal-Prinċep ta' Dubai Sheikh Hamdan bin Mohammed Al Maktoum fetħet is-Cityscape Global Expo li fiha ħasem pajjiżna. Fi żjara tagħha l-President tenniet li lan ta' żjara kien li ssaħħaħ ir-relazzjoni eċċellenti bejn il-gvernijiet, l-awtoritajiet u s-setturi privati ta' Malta u l-Emirati Arab Magħquda. Feluq il-100 anniversarju tal-fundatur tal-pajjiż, Sheikh Zayed, il-President sostniet li l-valuri tiegħu u l-impenn ta' Malta huma simili, li tkun imħeġġa l-parteċipazzjoni ta' nies ta' kull età, sess, etniċità u reliġjon fis-soċjetajiet tagħna. Qalet li l-ħbiberija qawwija li teżisti bejn il-popli tal-Emirati Arab Magħquda u ta' Malta hija eżempju ħajja l-popli oħra, rispett u fiduċja li jirriżultaw f'benefiċċji li jistgħu jitgawdew minn kulħadd. Barra minn hekk raddet ħajr lid-diaspora Maltija f'Dubai li tammonta għal kważi 1500 talli minn barra li jikkontribwixxu għal prosperità ta' dan il-pajjiż jgħinu fit-tisħiħ tal-ħbiberija bejn iż-żewġ pajjiżi u jagħtu viżibilità pożittiva lill-Gżejjer Maltin. Dan flimkien ma' rappreżentanza diplomatika Maltija.